Huwa importanti għalina l-insara illi nsibu ħin biex napprofondixxu il-ħajjiet tal-qaddisin. Aħseb u ara dawk illi l-Knisja mexxewa minn żmien għal ieħor. Mill-14 ta' Ottubru illi ġej il-Knisja se jkollha qaddis ieħor Papa, il-Papa Pawlu VI. Dan huwa wieħed minn dawk il-papiet illi l-Knisja mexxewa fis-seklu 20. Giovanni Battista Montini twieled fl-1897 fl-Italja ta' fuq. Missieru kien involut fil-politika bħala senatur, ommu kienet mara ta' fidi kbira. Sa minn meta kien żgħir kien tifel marradi u minħabba dan il-mart illi kellu spiss kien jitlef l-iskola u jkollu joqgħod id-dar. Però dan il-mart għenu ħafna sabiex japprofondixxi il-qari tiegħu sa minn meta kien żgħir. Telfu wkoll ħafna miż-żmien tas-seminarju, però minkejja dan kollu l-isqof tiegħu għaraf l-intelliġenza u l-profondità spiritwali tiegħu u iddeċieda li jordnaħ qassis fl-1920. Bħala qassis żagħżugħ mar Ruma biex ikompli l-istudji tiegħu. Imma hemmhekk għamel għażla. L-għażla tiegħu kienet bħalma jikteb lil wieħed qassis żagħżugħ illi kien sieħeb tiegħu illi mhux jintefa' fuq il-kotba jew fuq il-karti biss, imma li jiddedika ħajtu għall-irwieħ. U dan der b'mod partikolari meta beda is-servizz tiegħu fis-Segreterija tal-Istat għas-servizz tas-Santa Sede, fejn kien isib ħin b'mod partikolari għaż-żgħażagħ universitarji. Ħajtu inbidlet kompletament fl-1955 meta l-Papa Piju XII sejjaħlu biex ikun arċisqof f'Milan, illi dak iż-żmien kienet meqjusa bħala l-ikbar djoċesi fid-dinja. Hemmhekk kellu jaffronta sfidi pastorali kbar, b'mod partikolari l-immigrazzjoni u s-sekularizzazzjoni u kif il-Knisja sejra tkun preżenti fil-modernità. U din il-ħila tiegħu illi ikun preżenti fil-modernità bla ma jaqa' għalija, bla ma jkun fotokopja tagħha, innutawha l-kardinali fil-konklavi tal-1963 meta fil-21 ta' Ġunju eleġġewh bħala Papa. U kellu fuqu responsabilità kbira illi ikompli u iwassal għat-tmiem tiegħu il-konċilju li l-predeċessur tiegħu Ġwanni 23 kien fetaħ u li jkompli ir-riformi fih dan il-Knisja imma fl-istess ħin joqgħod attent li l-Knisja ma taqtax minn tradizzjoni sekulari tagħha u li l-Knisja tkompli tkun fidila lejn Kristu u lejn il-Vanġelu. Kien Papa illi għamel ħafna affarijiet ġodda fil-pontifikat tiegħu. L-ewwel vjaġġi pastorali barra mill-Italja u barra mill-Ewropa. Il-kuntatt tiegħu ma' realtajiet ġodda, kif ukoll l-isfida kbira illi kellu kif fil-Knisja sejjer ikompli dak id-dialogu bejn imħuħ u bejn sensibilitajiet differenti mingħajr ma jkun hemm firda. Bata ħafna, però x-xhieda tiegħu kienet kbira u minħabba dan li l-Knisja llum qed taraf u qed tirrikonoxxi uffiċjalment il-qdusija tiegħu.